Spikkant id-bissima ta' numru ta' tfal tal-istituti li rikbu f'teksi u qattaw il-jum tal-ħamis iduru postijiet differenti għal dawn iż-żminijiet ta' festi. U din is-sena l-organizzaturi, l-White Taxi Amalgated, għażlu li n-nofsinhar ta' filgħodu jqattaw f'Monte Cristo fejn għaddew ħin jilagħbu fl-attrazzjonijiet li dan il-post joffri. Wieħed mill-organizzaturi Malcolm Chantar spjegalna tħejja li ssir min-naħa tas-sewwieqa tat-taxis għal din it-tradizzjoni annwali. Daħlet xi ħaġa użanza fit-taxis li fit-28 ta' Diċembru ħarġu daw it-tfal. Din is-sena ħadna inizjattiva li nġibuhom Monte Cristo, ħallejna fidejn Monte Cristo biex organizzawlhom nofsinhar ta' filgħodu kollox fidejhom, ġifieri ħadu ħsieb kollox huma bħala breakfast, bħala fun park u affarijiet hekk. Minn hawnhekk ħanoħduhom is-sinema u mis-sinema nagħmluhom il-party il-Hilton Hotel ġifieri. Minn hemmhekk nerġgħu wasluhom lura l-Homs. Organizzaturi ieħor Brian Xikluna spjegalna kemm din attività tihom sodisfazzjon. Inħoss sodisfazzjon minn qalbi għal dat tfal, anke dik li mmur nagħmel wiċċi għalihom, xi ħaġa kbira li għal sħabi ix-xufiera li mmur għal wiċċi minn quddiem u jtuni. Bil-manager ta' Monte Cristo Park, Daniela Messina Ferranti qaltilna xi tfisser lihom li jilqgħu lil dawn it-tfal tal-istituti. Huwa ġest sabiħ ħafna, jiena ħadd pjaċir ħafna meta avviċinani Mr. Malcolm hawnhekk biex nilqgħu dawn it-tfal hawnhekk. Inħoss li għandna post sabiħ, ġifieri konna preparati biex nilqgħuhom. Nieħu pjaċir li nara tfal li gawdu dal-ambjent, ħadu pjaċir fuq il-bandli, orejnihom il-mużew tat-trasport, kellna għandna l-prasepi wkoll li huma hawnhekk is-sena kollha ma bħal dażmin ovvjament jiġu aktar apprezzati. U xejn ħadd pjaċir li nara dik it-bissima, raw l-annimali li għandna hawnhekk ġol park ukoll, huwa sabiħ ħafna li tara tfal jieħdu pjaċir. Net News kellem ma' waħda mis-sorijiet Swar Firdos. They ask when we are going with the taxi and this because they enjoy more from the morning till evening and they like it to come for this event. U hekk kif it-tfal telqu minn Monte Cristo, iktar tard huma ttieħdu f'ċinema lokali sabiex ikomplu jgawdu dan il-jum uniku.